tar-Rabat Don Joe Mizzi u Patri Tony Xiberrasu Patri Mario Scerri mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Xtaqt li niġi hawnhekk f'din il-kappella żgħira ta' Sant'Agata l-għada tal-festa. Il-festa ta' Sant'Agata niċċelebrawha kull sena fil-5 ta' Frar. U f'dan il-ħadd qrib il-festa niċċelebraw il-din il-patruna ta' Malta, Sant'Agata, flimkien ma' San Pawl u San Publiu hija wkoll patruna ta' Malta. Fl-1551, 5 snin qabel l-assedju l-kbir, it-torok ħabtu għall-Imdina, in-nies tal-Imdina ġabu din l-istatwa li hemm fuq l-artal, statwa sabiħa ħafna tal-Kaġġini fuq is-swar tal-Imdina. Il-tradizzjoni tgħid li l-istatwa dawret wiċċa lejn it-torok dawn tant beżgħu b'din il-meravilja li qiegħda wkoll infakra f'waħda mill-lapidi hawnhekk f'din il-kappella li telqu jiġru maħruba. U il-Maltin ħassew il-qawwa tal-interċessjoni ta' Sant'Agata. Sant'Agata kienet żagħżugħa ta' 15-il sena li fis-sena 251 ta' tħajjita biex tibqa' fidila lejn Ġesu f'persekuzzjoni ħarxa li ried l-Imperatur Deċju ta' dak iż-żmien li xtaq joqtol lill-insara kollha. Għal żmien Agata li kienet minn Katania ħarbet u ġiet tgħix f'dawn l-inħawi. Fatti memorji oħra li hawn fil-Knisja tfakkar li għal ftit xhur Agata għexet f'dawn l-inħawi biex taħrab mill-persekuzzjoni. Ma xorta ġiet arrestata u meħuda Katania fejn imbagħad ħadet il-martirju għall-istqarrija tal-fidi. Il-martirju tagħha kien aħrax ħafna. Diozzjanu li xtaq jiżżewwiġha u ċaħditu ried li mbagħad iħassar iż-sbuħija tagħha
u ordna li bl-istrumenti kollha ineħħu la sidira u għalhekk dejjem Agata hija ppreżentata bi platt bis-sider tagħha bħala sinjal ta' dil-kefrija u mbagħad ġiet maħruqa ħajja. Daw il-qaddisin jgħalmuna l-fedeltà li Ġesu mhix irħisa. Aħna fil-Birta dil-Qudiesa narfu kemm aħna dgħajfin, mhux biss midinbin, dgħajfin. Ejjew nitolbu lil maħfra t'Alla tagħmilna iżjed ġenerużi mal-mulej, ma' nfusna u ma' xulxin. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi flat lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natubġih, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li jista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Fit-tjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun inti l-għajnuna u l-qawwa tagħha għax hi m'għandix tama oħra ħlief il-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Fis-sena li fiha miet is-Sultan Użija, jien rajt li Sidi bil-qiegħda fuq tron għoli merfuħ il-fuq. Djul il-libsa tiegħu kienu jimlew it-tempju. Il-fuq minnu kien hemm is-serafini li kienu jgħidu jwieġbu lil xulxin. Qaddis, qaddis, qaddis hu l-mulej tal-eżerċiti. L-art kollha mimlija bis-sekk tiegħu. Bl-ajjat tagħhom is-sisien tal-etibi teżżu u t-tempju intelaq bid-duħan. Imbagħad jien għedt hija ħasra għalija, mitluf jien, bniedem f'xoftejh imnizza jien u f'nofs poplu f'xoftejh imnizza nammar. Madankollu rajt b'għajnejja lis-Sultan il-mulej tal-eżerċiti. Wieħed mis-serafini ittajjar lija b'ġamra nar fidu li hu kien qabad b'imqas minn fuq l-artal u messli fommi biha u qalli, ara, din messitlek xuftejk, ħżunitek qabet u dnubek imnħafer. Imbagħad smajt leħen il-mulej jgħid, lil min se nibgħat, min se jmurilna? U jiena weġibt, hawn jien, ibgħat lili. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Qudiem l-anġli mulej nannilek. Qudiem l-anġli mulej nannilek. Inrodlok ħajn mulej b'qalbi kollha, qudiem l-anġli rrid nannilek. Nixteħed qudiem it-tempju imqaddes tiegħek. Flimkien, qudiem l-anġli mulej nannilek. Inrotħajr lill-ismek. Għattiba tiegħek u għal-fedelta tiegħek, fil-jum li fih sejjaħtlek smajtni, kattart li l-qawwa f'ruħi, flimkien, qudiem l-anġli mulej nannilek. Ifaħruk mulej islaten kollha tal-art, għax semgħu kliem fommok u jannu l-imġieba tal-mulej għax kbir u seb il-mulej, flimkien, qudiem l-anġli mulej nannilek. Il-leminija tiegħek is-salvani,
Il-mulej itemma lija kelmtu. It-tieba tiegħek mulej tibqa' dejjem la titlaqx emil idejk flimkien qudiem l-anġli mulej nagħmilek. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti. Irrid infakkarkom fl-Evanġelju li ħabbartilkom li intom ilqajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvati bil-kelma li jiena ħabbartilkom. Jekk qegħdin iżommuha u jekk il-fidi tagħkom ma kinitx għal xejn. Qabel xejn jien għallimtkom dak li tallimt jien. Jiġifieri li Kristu miet minħabba fid-dnubietna skont l-Iskrittura. Difnuh u qam mill-mwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura. U der lil Kefa u imbagħad lit-tnax. Imbagħad der lil aktar minn 500 aħwa dixxipli flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum, xi wħud minnhom raqdu. U der imbagħad lil Ġagbu u wara lill-apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll wara kulħadd qisni twelid barra miż-żmien. Għax jien l-inqas wieħed fost l-apostli u ma jistħoqlix nissejjaħ apostlu għaliex kont naħqar il-Knisja ta' Alla. Imma bil-grazzja ta' Alla jien dak li jien u l-grazzja tiegħu hija ma sefetx fix-xejn. Għax tħabat ħafna aktar minnhom il-koll. Għad li mhux jien, iżda l-grazzja ta' Alla li hi miegħi. Imma sew jekk huma u sew jekk jien, dan aħna x'għandarna u dan emmintu intom. Il-kelma tal-mulej raddu ħajl. Jiena u t-triq is-sewwa bil-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux bija. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Jum wieħed il-kotra bdiet tros fuq Ġesu biex tisma' l-kelma tal-Alla. U kien qiegħed f'xatt il-għadira ta' Ġenażaret. U ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt, is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu xbik. Tela fuq waħda minnhom illi kienet ta' xmun u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad inxteħed bil-qiegħda u qatt jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid qal lil xmun: aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbik tagħkom għas-sajd. U jixbu xmun u qallu: Mgħallem, għamilna li sħiħ nitħabtu u ma qabadna xejn. Imma li qed tgħid int ħankala xbik. Hekk għamlu. U qabdu kotra kbira ta' ħut illi xbik tagħhom kienu għodhom inqasmu. Għalhekk għamel sinjal lil sħabhom illi kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jagħtuhom daqqatit. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit merqux.
Xmun Pietru kif radan, inxteħed f'rixlejn Ġesu qallu dbiet minni mulej, għaliex jiena raġel midneb għax inħataf bil-ħaġeb. Kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġakbu Ġwanni u li Zebedew li kienu sħab Xmun. Imbagħad Ġesu qal lil Xmun, tibżax. Min issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu dajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej Il-kelma ta' Alla llum tkellimna dwar is-sejħa li jagħmel il-mulej. Nistgħu ngħidu lil kull wieħed u waħda minna. U jekk hemm xi ħaġa li tgħaqqad il-qari li għadna kemm smajna, hija l-fatt li l-persuna li tissejjaħ minn Alla għal xi missjoni quddiem is-sejħa ta' Alla tirrealizza il-kol kemm aħna nirrealizzaw kemm aħna dgħajfin. Kultant nirrealizzaw ukoll li forsi maħniex kapaċi għal dak li l-mulej qed isejħilna. Min jaf kemm il-darba min jidħol għaż-żwieġ isib ruħu f'sitwazzjonijiet jew fil-ħajja tal-koppja jew minħabba l-ulied li qatt ma jkun ħolom li se jgħaddi minnhom. U min jaf kemm il-darba f'kull vokazzjoni tiġrilna di kieku konna għal xi ġdieħel jew għal xi ġdieħla ma nafx kont nagħmel. U donnu quddiem id-diffikultajiet naraw muntanja kbira. Inħossu li maħniex kapaċi weħedna. Hekk ħassu pereżempju il-profeta Iżajija quddiem il-qdusija u l-glorja tal-mulej. Bniedem b'xuftejn imnizza jien, f'nofs poplu b'xuftejh imnizza nagħmmar. Imma il-mulej jagħti messaġġ ta' tama, ta' maħfra, ta' purifikazzjoni jew ta' tisfija u jagħmel kuraġġ. Ara, jgħidlu wieħed mis-serafini lil Iżajija ġamra naridu fidu. Imesslu il-fom tiegħu jgħidlu ara din messitlek f'ċuftejk. Ħżunitek qabet, dnubek inħafer. U malli Iżajija jirrealizza li hu ma jistax jibqa' jistrieħ fuq it-tjubija jew inkella l-bravura tiegħu, imma fuq il-ħniena ta' Alla li jfejqu jaħfillu jnatfu, ikun lest biex jintbagħat isir apostlu il-mibgħut. Lil min se nibgħat? Min se jmurilna jgħid il-mulej. U Iżajija imsoffi mill-ħniena u l-imħabba ta' Alla għandu l-kuraġġ jirrispondi, hawn jien, ibgħat lili. Hekk jiġrilu Pietru fl-Evanġelju li għadna kemm smajna. Qed jiltaqa' ma' Ġesu li jissellef id-dgħajsa tiegħu. Qed jiltaqa' ma' Ġesu li wara lejl ta' sajd u xogħol battal jgħidlu kala xbiek. Donu qed jgħidlu inti obdini. Veru li inti s-sajjiet tas-sena, Ġesu kien ma sudaxxa, ma kienx sajjiet. U Ġesu jgħidlu laqjed tgħid int, ħankala xbiek. U jaqbdu qabda kbira, tant li żewġ dgħajjes biex jikaxkru l-ħut li qabdu kienu għadhom se jerqu bil-kwantità ta' ħut li kien hemm. Pietru jew Xmun Pietru jirrealizza quddiem min qiegħed.
dbijat minni mulej, għax jiena raġel midneb. Qed jgħid il-verità. Qed jitkellem f'isimna, f'isem kull wieħed u waħda minna. U x'inhi r-risposta ta' Ġesu? Tibżax. Tibżax. Min issa l-qudiem tkun taqbad in-nies, xi tfisser? Inti il-missjoni tiegħek u l-erf tiegħek li ġibt bix-xogħol jibes tiegħek mhux se jinħela. Imma bil-kuraġġ li jagħtik il-mulej, bil-grazzja tiegħu li għal imħabba tiegħu, il-maħfra tiegħu, il-ħniena tiegħu, insi se tiġbed ħafna nies lejn il-qalb ta' Alla. Pawlu l-Apostu missierna jistqar li għalkemm hu msejjaħ biex ikun apostlu, imma hu wieħed mill-liċken għaliex ma kienx jistħoqlu jkun apostlu la kien persekutur. Imma l-grazzja ta' Alla jgħid meta jikteb lil Korintin, bil-grazzja ta' Alla jien dak li jien. U l-grazzja tiegħu, il-grazzja tfisser imħabba, ħniena, modrija, kompassjoni. Il-grazzja ta' Alla fija ma sfaċ fix-xejn. U tħabbat ħafna iktar minnhom il-koll. Għat li mhux jien, iżda l-grazzja ta' Alla li miegħi. Meta aħna naraw biex ngħidu hekk din il-ħajta tad-deb li tgħaddi mill-qari tal-lum, nifmu dak li titlob il-Knisja fil-festi tal-martri bħalma kienet Sant'Agata. Fid-djufija tagħhom Alla wera l-qawwa tiegħu. Quddiem id-dinja inqatlu, ġew ittorturati, sfaw bla ġieħ. Imma quddiem Alla il-fedeltà tagħhom tibqa' tixxandar għal dejjem. Fit-talba li biha bdejna din il-quddiesa, aħna lil mulej tlabnieh biex ikun hu l-għajnuna u l-qawwa tagħna. U għaliex xednielu lil Alla fil-bidu tal-quddiesa tillum? Għax aħna m'għandniex tama oħra ħlief il-grazzja tiegħek. Kemm hi qawwija din it-talba tal-Knisja. Aħna m'għandniex tama oħra ħlief il-grazzja, l-imħabba, il-ħniena, il-maħfra ta' Alla. Jekk jitlaqna għal riedna għal dak li ġina f'moħħna, mhux taħwit nagħmlu aħna. Imma llum hu jsejħilna u jafdana bħalma għamel ma' Iżajija, ma' Pawlu l-Apostu missierna, bħalma għamel ma' Pietru, ma' xmun Pietru u sħabu, hu jafdana iħenna lina, hu jsejħilna jagħtina l-għajnuna u l-grazzja tiegħu. F'kull vokazzjoni, mhux qed ngħid biss għas-saċerdoti jew l-isfijiet, il-patrijiet u s-sorijiet. Min hu msejjaħ żwieġ m'għandux missjoni kbira, m'għandu bżonn ukoll l-għajnuna u l-maħfra ta' Alla. U għal dawk li qed jibżgħu jieħdu l-istat tagħhom f'ħajjithom, mhux biss għal dawk iż-żgħażagħ li l-mulej isejjaħ għas-saċerdozju, nkellem anke liż-żgħażagħ li huma msejħin għaż-żwieġ. Il-mulej qed jagħtikom missjoni fl-imħabba ta' bejnietkom, tibżgħux iddendlu l-kus ma' xulxin. Lil min se nibgħat? Min se jmurilna? Hawn jien, ibgħat lili. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem.
salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza, u tela s-sema u jgħat fuq l-yemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Issier u mill-Iben, li hu meqjum u mweġġa' fl-imkien mal-Missier u mal-Iben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Bl-interċessjoni tal-patruni ta' Malta, San Pawl Missierna, San Publiu u Sant'Agata, ejjew nitolbu ħafna biex il-mulej jkompli jbierek il-poplu tagħna. Jaħarisna mill-edewwa ta' ruħna u ta' ġisimna. U nitolbu għal kull intenzjoni ta' kull wieħed u waħda minna b'mod speċjali wkoll ta' dawk li qegħdin isegwuna permezz ta' TVM, permezz tal-midja soċjali. Namlu it-talb personali tagħna f'qalbna. Nixtieq nagħmel talba speċjali għal dawk kollha li qegħdin jikkonsidraw il-ħajja ikkonsagrata lill-Alla fis-saċerdozju, fil-ħajja reliġjuża, irġiel u nisa. Lil dawk li qed jirċievu s-sejħa biex ikunu katekisti, lil dawk li qegħdin jirċievu s-sejħa biex ikunu miż-żewġin, li jieħdu s-sagrament ta' żwieġ. Lil dawk li qegħdin f'dubju dwar l-imħabba fil-ħbiberija, biex il-mulej jatina l-qawwa nkunu fidili lejn il-ħnina tiegħu u mhux lejn l-ebusija ta' rasna. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U fil-ħnina tiegħek bl-interċessjoni ta' Sant'Agata, Verġni u Martri, tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju, għati firu l-glorja ta' ismu, għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna int tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina s-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħniena tiegħek
Ek ħabbejt id-dinja li battinna lill-ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibtna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Ħaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati. Ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi, reġarat il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi. Ħabru l-mewt tiegħek mulej, Ixxannu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xorġbok tilqana un qudiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santa Agata Verġni u Martri, patruna ta' Malta, u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Ħannix fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għalina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi.
la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun hemm. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla inti ridna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed
Għatina li nkunu l-koll ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Qabel il-barka nixtieq nirringrazzja ħafna lill-missjonarji ta' San Pawl, il-membri tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl imwaqfa mill-qaddej ta' Alla Monsinjur Giuseppe De Piro li huwa mitfun hawnhekk ukoll f'din il-kappella għażiża. U nirringrazzja wkoll lill-Arċipriet tar-Rabat li laqgħana f'din il-parroċċa għażiża u antika. Nitolbu ħafna bl-interċessjoni ta' Sant'Agata tal-pajjiżna waqt li nippreparaw imbagħad għall-festa tan-nawfraġġju ta' San Pawl propju nhar il-ħamis. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-Knisja ta' Sant'Agata fir-Rabat li tagħmel parti mill-Kunvent tal-Patrijiet tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Ta' min infakru li l-biera 5 ta' frar kienet il-festa ta' Sant'Agata li hija waħda mill-patruni ta' Malta. Isimha ifisser twajba u hija waħda mis-7 qaddisin nisa li jissemmew fil-kanoni tal-qudiesa apparti l-Madonna. Jingħad li Sant'Agata twieldet fi Sqallija u tradizzjoni tajt li Sant'Agata kienet ġiet f'Malta l-żmien qasir ma' xi ħbieb tagħha biex taħrab il-persekuzzjoni tal-insara. Din il-Knisja li llum xandarna l-qudiesa minnha hija mibnija fuq kripta antika li minnha wieħed jgħaddi għal katakombi. Il-Knisja nbdiet fl-1504 u tkabbret fl-1670. Ġiet mogħtija lis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl li kienet għadha kemm twaffqet minn Monsinjur Giuseppe De Piro u fl-1932 tqiegħdet l-ewwel ġebla ta' dik li hija il-Mother House tas-soċjetà. Qabel intemmu x-xandira tal-lum, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.